mux li tilab ġifiri għedin tilabu intom, il-lob, il-kelma lob, huwa ħażin li tilab li tilabu mux ħażin, u l-ġisem għandu bżonn li tilab li jkollu relaxation li rilassa, right? It is not wrong if we play responsibly, issa responsibly diġa jtilkom, il-kelma meta li ngħidu responsible about gaming li inti l-ewwel ħaġa tagħżel il-logħob għad-dabta ħalib, ikun dim ir-responsabbiltajiet. It-tieni li inti ma tqatta' waqt tgħidilna li il-logħob inżommuhom to relax ourselves biex aħna nirrilassaw u entertainment. Right? Or playing the game does not interfere with our daily needs and commitments di oħra. Jekk il-logħob qegħdin inħallu ħalfit ħin u l-affarijiet tal-bżonn qegħdin nagħmluhom, hemmhekk mhuwiex ħażin. Imma issa kienu ħażin. Issa x'inhu ħażin? It's wrong if we make gaming a priority in our life. Mela u x'qed jgħid, u qed jgħidilna li jekk aħna l-logħob nagħmluh priorità, ġifieri. L-ewwel ħaġa importanti, eżatt, u jsir ta' kuljum. Jekk ma jsir ta' kuljum, hemmhekk ħażin. If we play a game and wanting to win at all costs, ġifieri. Jekk kienet nilgħab logħba u rrid nirbaħha bil-fors. Nasbu li ġejja problema jekk irid nirbaħha bil-fors. Ma jiġrilek jekk inti trid tirbaħha bil-fors. Tirrabja, ma tkunx tista' tagħmilha tirrabja. Jekk inti tibqa' vera tagħmilha titla' levels biex tirbaħ, ħażommlok iktar ħin, ħażommlok iktar marbut magħha. We think that we are actually in the game. Hemm min jaħseb li qed fil-logħba. Hawn tfal imorru l-iskola u jaħsbu li għadhom fil-logħba, tafu di? Tafu li hawn tfal li jmorru fl-iskola di hija realtà, forsi t-teachers jarawha iktar minnkom. Li hawn tfal jew ikunu daydreaming, għadhom qegħdin jaħsbu fuq il-logħba. Jew kif joħorġu fil-break jibdew jagħmlu ċertu azzjonijiet u ċertu movimenti li għandhom x'jaqsmu mal-logħba. Jasbu li għadhom il-karakter tal-logħba. Hija ħażin ukoll, għax hawn tfal, Majki, hawn tfal li anke bdew jużaw ċertu aggressività ma' tfal oħra x'ħasbu li qegħdin jiġġieldu ġu dil-logħba u allura jagħmlu l-istess mossi li jkunu qegħdin jilagħbu. We use a game as a money-making activity. Kemm jitfaddi wkoll. U di diġà qiegħda tikber bħala problema, forsi mhux tal-età tagħhom, imma meta titkellem ma' tfal li huma teenagers li qegħdin fis-sekondarja li ma tantx huma kbar ħafna aktar minnhom, diġà hemm min għandu problemi joqgħod jilgħab online bil-flus għall-flus, jużaw il-flus. Alright? Jiena naf każ li hija verità, naf każ ta' tifel li kien jieħu l-viża tal-mami tiegħu il-kard bil-lejl il-mami rieqda, right? U juża jidħol online jkun qed jilgħab bil-flus tal-mami. Right? Ġifieri aħna jiena lek qed ngħidilkom biex ma taslux semmek. Hekk qed jisraq il-flus tal-mama tiegħu. Qed jisraq apparti li qed jisraq qed jieħu l-vittju għall-logħob. Qed jilgħab għall-flus, qed isir